Aħbar mill-aqwa. Hekk il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandi u r-Ristoranti Tony Zara laqa r-riżultati tal-aħħar kwart tas-sena li għaddiet u l-ewwel riżultati u previżjonijiet ta' din is-sena. Fil-fatt fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet, is-setturi kollha tal-lukandi rrappurtaw żieda fl-okkupanza u fir-rati li wassal għal żieda fid-dħul. Fl-aħħar kwart fejn jidħol profitt gross operattiv għal kull kamra disponibbli, il-lukandi ta' 5 stilel raw żieda ta' 24%. Dawk ta' 4 stilel 47% u dawk ta' 3 stilel li f'dan il-perjodu jaraw telf kellhom it-telf tagħhom jinżel biktar minn nofs. B'hekk figuri annwali is-setturi kollha raw titjib mis-sena ta' qabel. Fil-fatt profitt gross operattiv għal kull kamra disponibbli għal lukandi ta' 5 stilel żied bi 17%. Dawk ta' 4 stilel 20% u ta' 3 stilel raw żieda sostanzjali ta' 71%. Fil-konferenza fit-Teatru Manuel Ġinnu tat ukoll il-bżonn li ssir enfasi fuq il-kultura. Element ieħor li jista' jsarraf l-investiment fid-dħul u jiġbed iżjed turisti lejn pajjiżna, bħal fil-każ tal-Festival Barokk li f'Jannar ġibet lejn pajjiżna mal-5,000 turist. F'diskors mimli entużjażmu Tony Zara fakkar li dan ix-xahar jorħsu l-kontijiet tan-negozji. Zara li tenna li pajjiżna issa jmiss jagħmel passi oħra il quddiem b'titjib fl-infrastruttura u r-regolamentazzjoni u tnaqqis fl-abbuż fejn jidħol serq elettriku. Irridu nagħmlu the great leap forward issa, u great leap forward trid tkun illi l-infrastruttura tagħna fejn tidħol it-toroq, fejn tidħol l-enerġija, fejn tidħol l-enerġija issa li qed ngħidu l-distribution u l-abilità li niġbru l-flus ta' dak li qed nagħmlu, dan irridu nimpruvjawh. This is the great leap forward illi rridu nagħmlu kollha kemm aħna flimkien.